Il-bastiment Open Arms baqa' wieqaf fl-ibħra Taljani barra Lampedusa, bekk daħal jum ieħor fejn il-vapur bl-immigranti baqa' bejn sema u ilma. Anke jekk tul il-jum tal-ħamis il-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte semma numru ta' pajjiżi li qalu li lesti jieħdu l-immigranti fuq dan il-bastiment. Tul il-jum tal-ġimgħat niżlu madwar 13 persuna f'Lampedusa peress li s-sitwazzjoni tagħhom marret allar u kellhom bżonn kura medika. Il-bastiment Open Arms resaq lejn Lampedusa riżultat tal-fatt li Tribunal Taljan annulla d-deċiżjoni tal-Ministru għall-Intern Matteo Salvini li kienet jirrifjuta li dan il-bastiment jidħol fl-ibħra Taljani. Is-Sindku ta' Lampedusa Salvatore Martello qal li din hija sitwazzjoni redikola fejn l-immigranti qed jitniżlu bil-qatra l-qatra. Minn barra dan il-bastiment hemm ukoll bastiment ieħor f'nofs il-Mediterran bl-isem ta' Ocean Viking. Intant numru ta' NGOs ħarġu dikjerazzjoni pubblika jħeġġu l-Gvern Malti jdaħħal bastimenti tal-NGOs li issa ilhom diversi jiem fuq il-baħar jistennew Port Kenny biex fuqhom iniżlu l-mijiet ta' persuni li ġabru minn fuq il-baħar. L-NGOs qalu l-kondizzjonijiet qed jeħżienu sostnew li Malta għandha tara li jidħlu fil-portijiet tagħha anke jekk mhux responsabbli bil-liġijiet internazzjonali. Kliem qiebes kien indirizzat lejn l-Unjoni Ewropea li skont dawn l-NGOs qed tagħlaq il-bibien lil persuni li ħarbu mis-sofferenzi qalu li dan imur kontra l-prinċipji tal-istess Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.